Bonjour, mil-ġdid. Kemet nieħu gost illi reġaw tawni l-opportunità li niltaqa' magħkom il-Maltin u l-Awxin. Fi żmien qasir illi dom hawnhekk foskom u ħafna mill-ħin kont imsakkar ġewwa Palazzo Pariżjo nikbilkom liġi fuq liġi biex intom ikolkom l-aqwa drittijiet ugwali minn Franza ta' żmieni. Oh, x'memorji għandi tal-Belt Valletta. Sabiħa maestuża bellezza. Bejnietna, ma niqafx naħseb kif setgħu jkunu l-affarijiet kieku dom timqar ftit ieħor hawn. Isma' fejn hu xahar? Għadu ma ġiex, dak li qgħod jissikkani b'ħafna domandi. Għalkemm naf illi għandu rispett kbir lejja sewwa, imma forsi dawk illi ħallejt warajja kellhom tattika inqas minni u min ma rridx il-ġid lill-poplu u spiċċa approfitta ruħu biex ixewwex kontrina. Bonġu, maesta. Bonġu, Charles. Għadni kif semmejtek kombinazzjoni. Allura, illum fuq xi se naqbduha, eh? Illu xtaqt li niddedikaw ftit ħin għaż-żjara tiegħek fostna. Tassew li inti ħallej din id-dinja 200 sena ilu fl-1821. Imma Malta ġejt fl-1798. Sew fix-xahar ta' Ġunju. Malta qatt marat dawk ix-xwieni kollha fuq ix-xefaq minn San Pawl il-Baħar sa Marsa Xlokk. Ishom tal-istampi. Imma għajdli ftit, għala kont qiegħed iġġorr dawk l-eluf ta' suldati. Mhux għalikom ġibtha mhux vera. Dak konsejjer l-Eġittu bl-Armée de l'Orient. U ħsibt li nieqaf hawn biex qabel xejn jieħdu l-ilma, mhux hekk kelli 54,000 suldat li kien ilhom ibbaħħu fuq tliet ġimgħat. L-Eġittu kelli pjan li nespandi lejn il-Vant biex nara x'inhuma jagħmlu l-Ingliżi bil-kummerċ dakinhar rate. Fil-fatt mill-Eġittu kont bqajt ilha sas-Sirja, iżda mbagħad Franza kienu nqalgħu bidliet urġenti. Ħallejt kollox u mort nieħu ridni tal-pajjiż f'idejja. Allura kemm sibta faċli tieħu Malta? Malta kellna ġa eluf ta' nies jissimpatizzaw magħna, kull ma ridna impoġġu gvern f'postu u nagħlqu l-kapitlu tal-orni tal-kavalliri li issa kienu ċedew. Kelli rispett kbir lejn il-qlubija tal-kavalliri l-aktar lejn La Valette li kien rebaħ l-assedju l-kbir. La Valette. Ħafna Malta malli semmi La Valette jiftakru fl-istallett u x-xabla li jgħidu li inti sraqt minn hawn. Ma sraqtxejn. Iffirmajna konvenzjon, inkluż ma' membri Maltin ukoll biex dak li kien tal-ordni isir ta' Repubblika Franċiża li l-Maltin ma ħadnilhom xejn. Anzi, tajtkom kemm flaħt drittijiet. Ġibt lura lil-sira Maltin u Awxin li kien għad fadal maqbudin f'pajjiżi Misilmin u ħlist lil-sira li kien għawaw. Ix-xabla u l-istallet kienu parti minn ħwejjex l-ordni u allura kienna dritt noħduhom biex imbagħad aktar tard neżibixxuhom fil-Louvre ġewwa Pariġi u la Malta kienet se tkun parti minn Franza, allura kienu ħajbqgħu tagħkom ukoll, mhux hekk? Tassaw li inti kont qed iġġorr l-istallet miegħek f'kull battalja li kellu. U żguri ngħid, saħan sitra għamiltlu il-lant fejn jitpoġġa l-ussuż daqsu żgur kien it-talisman tiegħi. U wara mewti mar il-Louvre ukoll mhux f'ċirkant u x'vera. U laqgħet insemmu ħwejjeġ bħal fidet u deb. Akkuża oħra li ilha sejra snin hija s-serq tal-fidda mill-knejjes. X'fidda jiedi? Qabel ġejt Malta waslit l-informazzjoni li l-ordni tal-kavalliri ġa kien bdiet iddewwep il-fidda biex tagħmel il-muniti. L-ordni flus ma kellix, anzi, kellha djun kbar mal-Maltin li aħna bdejna nħallsu eżatt malli wasalna. Malli ġejt jiena tkellim ċar mal-isqof Labini u mal-kappillani u l-ordnijiet reliġjużi. Rajt illi b'xorti ħażina daw kellhom wisq privileġġi tan-nobiltà u kontroll esagerat fuq moħħ il-poplu. Barra minn hekk, bis-saħħa tal-purgatorju ġa kienu saru sidien ta' terz tal-proprjetà kollha ta' dawn il-gżejjer. Ftehmt magħhom li ma setgħux iktar jibqgħu jixxarġjaw tas-sagramenti?
Jiena xtaqt li dik il-proprjetà kollha tibda tintuża parti minna biex jinfetħu skejjel b'xejn u sptarijiet ukoll. U l-fidda? Il-fidda kien il-mod kif il-kurja għażlet li tħallas tal-litaj tal-San Ġwan komplut kull ma fih. Meta kienu jridu jbidlu xi ħaġa li kienu laħqu tagħna, bħal pereżempju is-sett apostli mill-imdina, kienu liberi joħduhom lura u jġibu ħwejjeġ oħra. Veru li aħna ħadna n-numru ta' ġojjelli li setgħu jgħinuna inħallsu lis-suldati minn San Ġwan, imma mhux ħwejjeġ li kienu jservu tal-liturġija. Fil-fatt ħares li San Ġwan illum għadu ġojjel mill-aqwa, no? U l-Knisja. Kemm għażlet li tħallas għal San Ġwan? Is-somma blamment ma nafix. Imma ħadna nota ta' kull u hija. Kollox hemm anqas minn 50,000 euro tal-lum. Wara li tlaqt ira, sar kuntratt quddiem in-nutar u wara li tela il-ġeneral Vubois mingħu fl-1800 reġgħu jikkonfermaw dan il-kuntratt biex ħadd ma jmissilhom San Ġwan, tantu hekk! Illi meta ġew l-Ingliżi biex joħdu ħall-Anglikani, kien il-ftehim tiegħi li xaħadhom minn dan. Bħall-ordni, il-Knisja kellha ġida fit-tempji, però mill-knejjes parrokjali tal-Maltin m'ant miss xejn. Anqas waħda? U dan għajfimni xi suldati baħnan li ma jobdix dejjem sessib, mhux hekk? Iven, meta il-ħadd kontawni, per eżempju, l-għada li ġejt, ordnajt li il-fisjal Favier minn Valanz, Zazur, jiġi infuxillat dakinar stess, għax ma tlet soldati oħra daħlu fil-kunvent ta' s-sorijiet ta' Santa Katarina fil-Belt u pruvaw jisirqu xi ħaġa biex jiranuha. Inġabu qudiemi u ordnajt minnu fih li jiġu iffuċillati. Ħatinata lesjoni. Qabel wasalna Malta, għamiltilhom xara li ħadd ma kellu joffendi ir-reliġjon tal-Maltin. Uffuċillajt erba' suldati minn tiegħek? Il-ġenerali l-oħra ma ħallewniex. Ħassew għalihom. U kelli nxedi li jiġi fuċillat il-fisjal li messu tom eżempju. Jisobija, iżda rrid nuri l-Maltin kollha li l-ebda azzjoni kontra reliġjon ma kienet se tiġi tollerata. U l-biċċa tal-kunventi, x'kienet eżattament? Għaliex tal-karbnu, pereżempju, l-imdina għamiltu irkant fit-2 ta' Settembru? Tal-kunventi storja oħra. Malli wasalt Malta, rajt li kull ordni reliġjuża kellha 3 kunventi jesgħu ħafna iktar patrijiet milli kienu fil-gżira. Dan kien isir biex il-flus miġbura mill-patrijiet jibqgħu Malta u ma jmorrux Palermo id-djoċesi li kellha lil Malta u għawdex taħta. Jiena tlabtom jagħtu lill-istat żewġ kunventi u jżommu wieħed fejn kull ordni kellha wisa biżejjed biex takkomoda lill-membri tagħha. U hekk sar. Jiena rrid li dal-kunventi jsiru skejjel bħalma xtaqgħu wkoll Michel Antoine Vassali, wieħed mill-patrijoti kbar tagħkom, u sptaħijiet tal-poplu wkoll. Biex neħilsu minn din il-kwistjoni tal-proprjetà, x'kienet il-liġi tar-renti u ċ-ċnus tal-għeli il-bdiewa? Jemma konċaw Malta meta ħarġet din il-liġi f'awissu? Il-Kummissjoni tal-Gvern fej poġġejt 8 Maltin. Tnej minnhom mill-Knisja biex imexxu, rat li bosta affarijiet kienu jingħataw għal 3 ġenerazzjonijiet, iżda ħadd ma kien iżomm m'ammen sew meta jispiċċa iċ-ċens. Il-Gvern iddeċida li x'nus jingħalqu wara 100 sena u s-sidien jerġgħu jibdew kuntratti ġodda. Il-bdiewa kellhom dritt għall-ewwel offerta, iżda xorta nħassdu għax ħasbu li se jollulhom. Għalhekk ħarġet liġi oħra malajr biex isserħilhom moħħhom li l-kera tal-bdiewa kienet se tibqa' l-istess. Iżda kien taħt wis għax il-komplotti laħqu nħmew. Fl-14 ta' Lulju, festa nazzjonali Franċiża, il-Maltin flimkien mal-Franċiżi iċċelebraw il-belt sat-tlieta ta' filgħodu. Kantaw in-nijiet tar-rebħ, semgħu l-ewwel quddies ta' San Ġwan mill-isqof tagħhom stess. Ingħatat dota lill-koppji li se jiżżewġu. U sa dakinhar kienet ukoll ħarġet l-ewwel gazzetta f'Malta. Għala taħseb li l-Maltin għamu kontra l-Franċiżi l-imdina
fanqas minn tliet xhur. Kienu jew ma kunux kuntenti bil-gvern ġdid ta' Franza aw Malta. Kollu minnu li għadek kifat, jiena wkoll niskanta, imma żgur illi din il-konfoffa saret minn ċertu qazzisin privileġjati u negozjanti fosthom il-kanonku karwana, taħżebbux li kien l-akbar negozjant. Dan kont ħtaħtu fil-kabinet tal-gvern, iżda meta ra li l-flotta tagħna ma kienet se tixtri otona l-uħ minn għandu, ma baqax sin Ġermana. Beda jikkonfoffa ma xi nobdi minn l-imdina fosthom Vitale, Manduka, Teuma Castelletti u Depiro, Fl-ispiżerija ta' Gat fħal-qormi inaqdu magħhom ċensu braret sa' verżaħ u dummi kien xeri. L-nies waqfulhom ix-xogħol biex joħolqu paniku. Karwana biex jagħmel negozju mar għall-flotta oħra, dik tal-Ingliżi. Għalhekk għajjem li rraħħala kontrina. Dawn il-lixka tal-reliġjon ma lajqbelawa għax moħħhom kien li waħad batija tad-dinja kienu jagħmlu minn kollox biex ma jitilfux il-ġenna. Qabel inħallik xtaqt nistaqsik. X'kellek f'moħħok bħala pjanijiet għal dawn iż-żejjer? Kieku ma qalax l-inqala. X'kellek fi ħsiebek għalina? Għalija Malta Għawdex kont inqabbilhom mar twelidi, Korsika fejn twelidt ukoll gżira fil-Mediterran, Malta kienet tkun l-istess bil-gvern tagħha imma tgawdi mill-liġijiet kollha Franċiżi. Żgur mhux kolonja bħal ma spiex xajtu taħt l-Ingliżi warajna. Terġgħu tajt meta fl-1802. Ftemt ma' Renju Unit illi jitilqu minn Malta u niggarantulkom in-newtralità, l-ewwel l-Ingliżi jiffermaw għamien, imbagħad monoraw x'il-ftehim. Kieku llum intom prinċipat bħal Monaco u ma jonqoskom xejn lanqas. Wara li tħabat jiġbor flotta enormi biex jaqsam lej l-Eġittu, f'Mejju tal-1798 il-ġeneral Bonaparti irħiela lejn Malta, fejn wasal fid-9 ta' Ġunju. Il-pjan kien lest. Jitlob lill-Grammastru Ħompex itih ċans jidħol biex xwini fil-port il-kbir għall-ilma. U jekk le, jinżel f'erba' xtut immarkati mill-kollaboraturi tiegħu Franċiżi u Maltin. Is-simpatija lejn il-Franċiżi kienet kibret sew. Vassalli kienet imexxi xi 11,000 ruħ u miegħu kien hemm fuq il-50 kavallier lesti biex jabbandunaw l-ordni ta' Malta għal nifs ġdid ta' demokrazija, kif kienu jifhmu għadak iż-żmien. Jiġifieri, imexxu r-rappreżentanti tal-poplu, mhux iżjed monarkiju slaten. Il-pjan irnexxa. Il-kavalleri Ġagbini, immexxija minn Bosredon Ransija, kavallier Franċiż li kien ministru tat-teżor, jaf il-Malti għax ġifostna ta' 12-il sena, raw li l-aħjar jinżlu fl-erba tirjieħ ta' Malta. Il-ħadd, festa ta' korpus, immexxija mill-kaptan fl-armata Franċiża Censu Barbara, ħadu l-imdina bil-paċi u l-isqof Labini steden lill-uffiċjali għall-ikel. Il-Gran Mastru kien għadu ma jafx se jiġri, u l-ħadd stess wara nofsinhar ħarġu purċissjoni fil-Belt bl-istatwa ta' San Pawl. Fil-għaxija, fil-misraħ quddim il-palazz, ġemgħa ta' 4,000 litterati Maltin bagħtu delegazzjoni quddim Ħompex fej Giuseppe Guido ħeġġeġ lill-Gran Mastru iċedi għax il-mexxejja Maltin jixtiequ jgħaddu taħt ir-Repubblika l-ġdida ta' Franza. Il-ġeneral Bonaparti ħejja ftehim imsejjaħ konvenzjon biex l-ordni ċedi kollox, inkluż Malta, lir-Repubblika, iffirmata mhux biss miż-żewġ naħat, imma l-ewwel darba fl-istorja minn erba' mexxejja Maltin biex jirrappreżentaw lill-poplu Malti u l-ambaxxatur Spanjol bħala xhud. Bonaparti niżel l-art fejn hemm id-dwana l-qadima u mexa jammira swar tul strada Merkanti fej oġbu l-izjed il-Palazz Pariżjo imiss ma' Kastilja. Intefa jaħdem bla rażan u minnu fih beda jikteb 160 liġi ċivili isa kostituzzjoni li għall-ewwel darba fil-ġrajja Maltija għarfet lill-poplu Malti f'daru.
Il-liġi qed jitkellmu fuq l-ugwaljanza u allura tispiċċa n-nobiltà fuq l-amministrazzjoni u l-ordni pubblika, il-ġustizzja, l-edukazzjoni, 15-il skola b'xejn kif x'taqva s-salli, is-saħħa u twaqqif tal-qrati kollha mmexxija mill-Maltin. Ħatar minnu fih kabinet ta' 10 min-nies, 8 minnhom Maltin, 2 mill-Kurja. Għall-ewwel darba wkoll waqqaf 12-il kunsill lokali inkluż Għawdex b'ħames Maltin kull wieħed biex jara lil Maltin ikunu jikkmandaw f'darhom. Għad-difiża ta' Malta ħalla 4,000 soldat taħt il-Ġeneral Vobwa li kien qata' figura tajba fil-kampanji tal-Italja. Fil-ħatrit tiegħu qis ukoll li jaħtar lil Bonavija bħala libra rewlieni, titwaħħal il-kukkarda Franċiża flok l-armi tal-kavalleri, it-ħassir tal-armi tal-kavalleri mill-belt saru l-izjed wara l-Franċiżi mill-ewwel gvernatur Ingliż Maitland. Stieden li s-sinjuri jibatu b'kollox 60 żagħżugħ jistudjaw Pariġi minn butom u jekk ma jixtiequx jibatu lilbinhom iħallsu għal kandidat fqir Malti. Fuq kollox ħeles lill-sira kollha ungaġġa lis-suldati tal-ordni fleġjun biex mal-kavalleri li qalbu imorru miegħu l-Eġittu fejn il-Maltin ġew imfaħrin għall-ħiliet tagħhom u korp ieħor għall-ħarsien tal-gżira. Bis-saħħa tal-Ġeneral Bonaparti u t-tarif li ħriġna llum sirna nafu aktar dwar il-wasla tal-Franċiżi f'Malta f'Ġunju tal-1798. Ċerti inizjattivi bdew kmieni. Forsi ftit imaġla wkoll bħall-ewwel gazzetta li qatt faċċat fil-pajjiż, stampata bil-Franċiż u t-Taljan, tal-aħħar lil sin tan-nies tal-iskola ta' dak iż-żmien. Liġijiet oħra raw qatt ta' binijiet pubbliċi u oħrajn tal-Knisja jittieħdu mill-Istat biex jaqdu lill-poplu. Fost dawn tal-aħħar kuventi prattikament vojta. Bonaparti talab lill-Gran Mastru iċedi postu, taħ pensjoni, ħejja biex jitħallaslu dejnu mal-Maltin Sinjuri u flimkien mal-kavalleri li ma xtaqux jaqilbu ma' Franza telqu wara ftit jien biss. Kavalleri fuq is-60 sena, jew morda, tħallew jibqgħu hawn bħal dawk li ma xtaqux jibqgħu kavalleri. Matul dan il-perjodu, il-bidla kbira bdiet tinħass ħafna mill-kleru speċjalment li kien sta bene. Raw il-kontroll beda jintilef minn taħt idejhom. Il-gvern il-ġdid talab lill-kappillani jinformaw lill-istat bit-twelid, żwieġ u mwiet darba fis-sena. Dan kien ifisser li din l-informazzjoni ma kienx se tibqa' l-monopolju tal-Knisja. Meta ġew l-Ingliżi, żammewha din il-liġi Franċiża. Il-kappillani li kienu jinfluwenzaw ħafna lill-massa tar-raħħala bla skola, beżgħuhom li l-Franċiżi riedu joħonqu r-reliġjon. U anki saħansitra jkeċċuhom minn Malta sabiex jimlewha bil-Franċiżi. Gideb li beda jkollu effett mhux ħażin fuq dawk li għalihom il-Knisja ma kinitx biss tieħu ħsieb il-ġid spiritwali meta jħallsuha il-fidili, imma anki dak materjali. Malta issa kellha żewġ tiġnus ta' madwar il-port u l-massa tar-raħħala bla skola ta' xejn. Il-kavalleri ħolqu sitwazzjoni fejn kien hemm distinzjoni kbira, kbira ħafna u żviluppat fuq medda ta' 60-70 sena bil-mod bejn in-nies tal-belt u n-nies tar-raħal. In-nies tar-raħal kienu jgħidulhom il-kampanjoli, fil-fatt il-ħin kollu hemm referenza u baqgħet sejra dil-kelma kampanja u kampanjoli. Baqgħet sejra sa t-tieni gwerra dinjija tista' tgħid id-distinzjoni, distinzjoni netta, ċara, anke kif jitkellmu l-Malti. Il-Malti li kienu jitkellmu fil-belt kien jinkludi ħafna kliem Franċiż, imma kien ħafna influwenzat mit-Taljan u mill-Isqalli naturalment. Imma ovvjament il-lingwa uffiċjali kienet it-Taljan. U allura hemmhekk għandek distinzjoni bejn żewġ kulturi differenti li prattikament spiċċat bil-gwerra, għax bil-gwerra n-nies tal-belt marru lejn il-kampanja u n-nies tħaltet imbagħad. Il-Franċiżi jridu jdaħlu kunċetti illi trawmu fihom fl-Illuminiżmu, allura huma predominantament huma influwenzati ħafna
mill-kultura greko-romana l-idea ta' demokrazija, l-idea fejn kull raġel, mhux kulħadd, l-irġiel ta' ċert'età, għandu dritt tal-vot. Mela lura in-nies kollha huma ugwali. Dan huwa kunċett illi kulħadd huwa ċittadin. Il-Maltin ma kinux imdorrin biha di, il-Maltin kienu jħobbu jkollhom padrun, kienu jkunu jridu xi ħadd illi jissapportjhom jew itihom għajnuna u allura min jiġi privileġġjat aktar mill-ieħor. Wieħed jirranġa u l-ieħor ma jirnexxilux li jirranġa. Dik mhijiex sistema illi setgħu jifhmu għall-Franċiżi, għax il-Franċiżi propju għamlu rivoluzzjoni biex ikissru dik is-sistema. Naħseb illi hija problema tagħna sal-lum il-prinċipji tar-Rivoluzzjoni Franċiża, il-prinċipji li aħna ċittadini kollha ugwali mhijiex f'qalbna, għadna m'aħniex konvinti illi dik il-mentalità hija l-aktar waħda ekwa u ġusta fis-soċjetà. L-Ingliżi għall-bidu naħseb illi damu ftit żmien biex jifhmu kif jaħsbu l-Maltin, illi meta kien hawn il-Franċiżi Malta, fost dawk in-nies illi kienu joqogħdu fiż-żona tal-port, kien hemm ħafna nies illi kienu sofistikati, illi kellhom idejat illi kienu Ewropej avvanzati għal dak iż-żmien, kienu edukati ħafna, kienu sofistikati wkoll ti wkoll. Jiġifieri daw naħseb illi ma naħsibx li kienu kontra il-preżenza tal-Franċiżi f'Malta. U da jindika wkoll il-fatt illi daw kellek meta telqu l-Franċiżi minn Malta kellek mill-inqas 800 ruħ li telqu magħhom. Dawn huma nies li kienu joqogħdu fiż-żona tal-port. Importanti li ngħidu għadi. Ovvjament dawk illi kellhom mentalità fejn iħarsu l-fuq mhumiex edukati jew iħarsu l-fuq lejn min jista' jagħmilhom xi pjaċir. Allura dawk ovvjament kienu ma setgħux jaċċettaw daw il-kunċetti. Issa l-Ingliżi sabu dis-sitwazzjoni, pruvaw idaħlu sistemi illi jidher illi pruvaw idaħlu sistemi illi kienu differenti. Imma mill-ewwel indunaw illi l-Maltin ma setgħux. Jekk ma ridux jerġgħu jgħaddu minn kif għaddew qabilhom il-Franċiżi, ma setgħux imexxu sistemi ta' ġustizzja kif kienu konċepiti mill-Ingliżi. Tajjeb li ngħidu li f'da żmien li qegħdin nitkellmu partikolari importanti ħafna illi l-iktar żewġ soċjetajiet avvanzati li kienu jeżistu fid-dinja, mhux fl-Ewropa biss, imma fid-dinja bħala kunċetti bħala nies avvanzati, kienu proprju il-Franċiżi fuq il-kontinent Ewropew u l-Ingliżi minħabba l-industrializzazzjoni, l-kapitaliżmu, l-ekonomija u affarijiet minn dawn. Jiġifieri importanti li nifhmu li aħna mill-Franċiżi għall-Ingliżi trasferejna minn soċjetà jew ċiviltà avvanzata ħafna għal oħra ugwalment avvanzata ħafna. Imma meta ġew biex japplikaw l-idejat u l-ideali illi kienu qegħdin jiġu żviluppati pereżempju Londra, ma kienx possibbli. Il-Maltin ħallewlhom is-sistema li kellhom, anzi inkoraġġew il-festi, inkoraġġew proċessjonijiet, inkoraġġew taw importanza kbira lill-Knisja biex huma jiggvernaw. Qabel nħallukom b'dawk il-ħsibijiet, infakkarkom li fil-programm li jmiss ħanniltaqgħu darb'oħra mal-Ġeneral Bonaparti. U nsiru nafu għala r-raħħala Maltin ikkonvinċew ruħhom li qumu kontra il-Gvern Repubblikan ġdid li kien daħħal il-laiċiżmu Malta.